Ara, meta bdejt l-iskola jiena, bdejt l-iskola l-kinder, ovvjament, kienet dejjem immur hemm nibki mill-ewwel, ġifieri minn qabel ma nasal, tista' ġifieri ommi. Għalfej. Ma nafx, meta kont immur ġo dik it-tip ta' enerġija jisa kontrollata, jisa xi ħaġa mhux ħajdilha boring, imma issa jew għax l-għalliem qatt ma biħħew ilis jew jista' jkun ma nafx ta' ġifieri, qatt ma ġifieri insertajt lezzjonijiet li jkunu li ma jraqdukx jew li ma qed tifhemx għannejlek li jkollok dak l-għallim li jagħmellek. Allum għadni ngħidilhom sal-lum meta mmur niltaqa' ma' headmistress u headmasters u jkolli jiena fl-iskejjel ġifieri li nemmen li xorta huwa mod tajjeb ta' kif titgħallem, ġas ma kienx japplika għalija m'għandux jaqsam, tifhemx għannejlek. Ngħidilhom il-lezzjonijiet iridu jkunu magħmulin b'ċertu mod li tfal isa performance. Qed tifhem biex it-tfal daw joħorġu minn hemm entertained imma jdaħħlu il-fatti li għandhom bżonn idaħħlu f'moħħhom. Għax tfal, qed tifhem mhumiex ma tħallx il-parlament inti, tfal għandek quddiemek, allura trid tkun preparat b'acting skills, fimt u mod ta' kif ħad id-delivery għal-messaġġ jisa qiegħed fuq il-palk, dak teatru tmur hemm u daw. Għax huwa teatru fil-fatt inti għandek udjenza u l-udjenza tħares lejn xi ħadd li suppost ħajżommilhom l-attenzjoni b'xi mod. Eżatt. Allura trid ħafna qodod. Jiena kont immur il-ħanda. Wasalt il-ħanda, hemmhekk battalja enormi ta' futbol biss għandek ground miftuħ, mhux il-11 kien hemm. Tiftakar naħseb, inti il-ħanda kon? Le, tal-imtarfa. U għet minn daw il-battlegrounds fej għandek xi 9 grounds fej xulxin. Nasalem, nitlaq il-basket impoġġieħ fej jkun stazzjonat il-lasta, xaħna konna namlu l-lasta bil-basketijiet. Eżatt. U mill-ewwel plum nidħol fil-logħba u nibda. Qabel ma nidħlu għal-lezzjoni, nidħol għal-lezzjoni żibel diġà, qabel ma nibda arqan xraba. Diġà jien mejjed saret noqgħod hawnhekk u nisma' lilek tparla u m'għandek l-ebda forma ta' ċans li ħan ikkonċentra x'moħħni fil-break li jmiss li issa rridu nirpulhom. Qed tifhem? Ġie l-break li jmiss. X'pożizzjoni kont tilab anti? Madonna. Wing. Wing, eżatt. U mbagħad jiġi l-break li jmiss, nerġa' kwarta break għax niftakara kienu kwarta, erġa' ilab, mur u ilab u kontra kulħadd. Form 5 ma jinteressanix. Min jiġi nirabu. U mbagħad nerġa' jgħaddu l-lesson. U l-ħanda il-futbol kien reliġjon. Qed ngħidlek, jiġifieri kienu jkunu ma jkunux tajbin fl-iskola. L-iżjed li huma mqarbin ikunu ma jkunux fl-iskola imma mbagħad meta jidħol fil-ground 5-star player dak it-tip li u kienu kollha hekk mibnija u lesti ġifieri hekk kienet kważi kulħadd kien jaf jilgħab. Anke l-ħżiena tajbin. Dak it-tip għax hekk ma tkunx tajjeb fil-kultura li konna fiha, jekk ma tkunx tajjeb, ma tkunx rispettat men. Qed tifhem ġo dik l-iskola, jekk ma tkunx plejer tajjeb, jekk tkun plejer tajjeb u tlaħħaq magħhom rispett kulħadd, allura tevita l-bullying, tevita ħafna affarijiet ġast għal dik ir-raġuni. Fimt? U jiġi break ieħor nerġa' mmur nilgħab, u mbagħad jiġi l-break ta' 3 kwarti nilgħab sal-aħħar tal-lezzjoni hija triqetek fuq il-bank. Fimt? Li I mean dat disrespect fuq dat tifel men jitħolli fil-lezzjoni. Fl-aħħar lezzjoni ħanitlaq il-barra u ħaddoq il-qampina. Jinten ir-riħħa tal-lampu saqajja bojot bi-sliding techniques. Fuck it. U norqo u jekk tkun Taljan wara u probabbli jekk kon nonħor dak iż-żmien. Wala, probabbli kienu jismawni wkoll għalhekk kienu jindunaw fil-verità. X'kien jgħidulek l-għalliema? L-għalliema mbagħad ovvjament diżastru dat-tifel mhux qed jagħti każ, dat-tifel jekk ikun qiegħed hemm dejjem iċċassat waqt il-lezzjoni u dawn l-affarijiet. Dak kont naqla fil-Parents Day. Mela tlaqna.